Jistax ikun hemm paċi fl-Ewropa jekk ma jkunx hemm paċi fil-Mediterran. Fakkar f'dan il-kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt ċelebrazzjoni fil-Birgu fl-okkażjoni tas-36 anniversarju ta' Jum il-Ħelsien. Kliem li jmur lura n-numru ta' snin meta kien isostnih l-eks Prim Ministru Domingo Mintov. Kliem li skont il-Prim Ministru japplika ħafna għalissa għaliex il-Mediterran għaddej minn taqlib enormi, mhux biss fin-naħa t'isfel iżda anki fin-naħa ta' fuq. Fuq in-naħa t'isfel problemi ta' sigurtà, problemi ta' demokrazija bażika, problemi ta' għajxin, problemi ta' stabilità. Iżda fuq in-naħa ta' fuq ħassib problemi ekonomiċi, problemi ta' nies illi qed jesperjenzaw mill-ġdid il-faqar wara li kienu ħasbu illi l-Ewropa ħelset minn din il-pjaga. Il-Prim Ministru rimarka li għalkemm Malta mhijiex perfetta għandha ekonomija b'saħħitha li kull ma tmur mixja l quddiem, għandha soċjetà li qed titranġa u għandha rrieda li titratta kwestjonijiet bħal libertajiet ċivili. Qegħdin ngħixu f'pajjiż illi qed jirnexxielu illi dil-ħolma Mediterranja iwettaqa bil-fatti. Il-mexxej tal-Partit Laburista sostna li l-viżjoni tal-istess partit hi li l-Mediterran irid joktor. Infatti ddeskriva l-10 snin li ġejjin bħala sfida. Sfida li fiha Malta trid issir ċentru fil-Mediterran mhux biss politikament, iżda anki fil-vokazzjonijiet. Hawnhekk irrefera l-qasam tas-saħħa u tal-enerġija fost oħrajn. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar kif fl-istess ġurnata il-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk għażel lil Malta għaliex xtaq li wassal il-messaġġ ta' kemm il-Mediterran huwa importanti għalih. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela irrefera l-konferenza ta' Helsinki u l-involviment ta' Domingo Mintov fiha li jestenda l-kunċett tas-sigurtà fil-Mediterran għall-Ewropa. Abela ddeskriva l-31 ta' Marzu tal-1979 bħala jum li tal il-Malta ħelsien ekonomiku. U b'dan l-istess ħelsien, Malta uriet li kienet kapaċi tgħix mingħajr preżenza militari barranija.